Id-dokument Jobs Plus li kien infassal miljoni ħaddiema maqudin u li jinkorpora fih miżuri relatati mal-qasam tax-xogħol ser ikun pedestall importanti tal-budget li jmiss. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta laqa f'Kastilja rappreżentanti tal-10 taqsimiet fih dan il-union ħaddiema maqudin. Joseph Muscat enfasizza fuq il-koordinazzjoni bejn il-ministeri differenti sabiex ikun hemm koerenza fil-qasam tax-xogħol. Waqt li tenna li f'pajjiżna ġie rreġistrat kabbir fis-settur ekonomiku, il-Prim Ministru qal li l-budget li jmiss ser idaħħal fis-seħħ l-ewwel parti tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Manifest li jinkorpora fih il-pjan ta' ħidma tal-Gvern illi fi kliem il-Prim Ministru tqassam fuq 5 snin skont il-prijoritajiet ta' pajjiżna. Tkellem ukoll dwar iċ-ċittadinanza ekonomika, fejn qal li jippreferi li nġibu 30 miljun euro mingħand 60 barrani milli jpoġġi l-pis fuq il-familji u n-negozji Maltin. Huwa qal li ċ-ċittadinanza ekonomika diġà ġiet implementata f'pajjiżi Ewropej u barra mill-Ewropa. Għalhekk għandna nkunu minn tal-ewwel li nimplementaw dawn il-proposti u ma nħallux lil min jaqtana l-barra. Il-Prim Ministru sostna li jeħtieġ li nġemmaw il-flus f'dan il-pajjiż u fisser kif permezz ta' fond tal-iżvilupp nazzjonali pajjiżna jista' jinvesti lokalment u anke internazzjonalment. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella qal li minn barra x-xogħol li tagħmel internament il-Union taħdem ukoll fuq livell nazzjonali. Huwa sostna li l-Union hija kommessa li tkompli tagħti servizz fil-qasam tax-xogħol u tinċentiva lil min irid jaħdem.